B'dawn l-avvenimenti min ħabbatilna l-bib inkunu nistgħu ngħinuh. Dan kien kliem il-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono waqt it-tnedija tal-ballu tal-Qamer ta' Wissu li se jiġi organizzat fil-Palazz Verdala is-Sibt 3 ta' Wissu. Il-President Spiteri de Bono spjegat kif minkejja li dan huwa appuntament annwali fil-kalendarju presidenzjali dan se jkun l-ewwel wieħed taħt il-kappa tagħha. Minkejja dan bl-istess mod bħal snin kollha preċedenti, dan se jkun mezz ta' divertiment li se jservi wkoll bħala kawża ġusta, kif il-fondi li jinġabru fih imorru direttament b'risq il-Community Chest Fund. Il-President żidet tgħid li kull ma jmur aktar nies qed jiġu bżonn l-għajnuna u l-appoġġ ta' dan il-Fond Nazzjonali huwa kruċjali kif jiżdiedu każi ta' mart li affettwaw iżjed nies. Qegħdin nagħtu nifs ġdid il-min kien jaħseb li għandu kundanna tal-mewt bil-kanser. U nitlob il-poplu biex min jinteressaħ anke li jkollu esperjenza sabiħa anke żgħażagħ. Billi ballu mhux għal minu ta' ċerteta biss, illi dawn jikkonkorru tkun vera serata sabiħa, ilha ssir żmien u din kunu qegħdin jgħinu kawża ġusta ħafna. Il-kap eżekuttiv tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu l-Markeżin Daniel De Petri Testaferrata spjega kif dan l-avveniment li saħansitra jattira persuni minn barra minn xtutna se jkun ikkaratterizzat mill-melodiji tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-fatt li din il-kontinuità dan il-ballu li tant ilu jsir għal diversi snin ikompli bis-suċċess illi dejjem kellu hija ħaġa li għalija it-tieni sodisfazzjoni enormi. Għaliex jiena nħobb illi nkunu qegħdin nagħtu lejl ta' divertiment kbir għaliex dan se jkun ballu eċċezzjonali fis-sens illi tkun fil-Palazz tal-Verdala, ikollna l-Forzi Armati ta' Malta qed idoqqu, ikollna ikel u nbit mill-lifjen, ikunu f'post wieħed mill-ġojjelli tagħna il-Maltin u l-Lawċin. Il-biljetti għal ballu jinsabu diġà għal beħ fuq is-sit uffiċjali tiegħu augustmoonball.com.